Għal sena oħra mijiet ta' għawwiema sfidaw il-kesħa f'edizzjoni oħra ta' tat-Thomas Charity Swim. Din kienet l-20 edizzjoni ta' din l-għawma li fija mistennija jkomplu jinġabru fondi għal Community Chest Fund. L-sfida ta' din is-sena kienet ftit aktar diffiċli kif il-kurrenti tal-baħar daħlu mijiet ta' bram lejn ix-xtajta. Madankollu permezz tal-bċejjex tal-baħar tal-Protezzjoni Ċivili u tal-Red Cross dawn il-bram tneħħow sabiex il-baħar ikun aktar sigur għall-għawwiema. Liana Kakija minn Thomas Smith spjegat kif din l-għawma saret appuntament annwali għal din il-kumpanija u ringrazzjat lil kull minn tul is-snin tal-kontribut tiegħu għal din il-kawża nobbli. L-antana għal niġbru ammont ta' flus għal Malta Community Chest Fund, l-aktar li għaġbarna kien 15,000. So, again, nisperaw li din is-sena nilħu dak l-ammont. Din is-sena l-akbar partiċipant kien Wilfred Pirotta, atleta ta' 88 sena li sostna li jħobbigaw dil-baħar tul is-sena kollha. Il-baħar insomma jiena għawwiema dorri bih il-baħar kisa għax jiena lom sajfu xitwa u allura ma ħossix bi kbira biex naqbes insomma. Fuq in-naħa l-oħra kien hemm Sami li żar partiċipant li qatt tipparteċipa f'din l-għawma, akkumpanjat mill-ġenituri tiegħu ta' 2 u nofs niżel fil-baħar f'Ta Sliema sabiex huwa wkoll ta' kontribut lil Malta Community Chest Fund. Sammy's 2.5. He's already jumped in the sea this week. I'm looking forward to swim. Peter Fitzgerald, għawwiem b'diżabilità ma ħallix il-kesħa taqtalu qalbu, anzi stqar li t-temp bħal dan jagħtih aktar kuraġġ sabiex jaqbes jum. Nħoss il-bżonn nagħmel naqra karità għall-istrina u fl-istess ħin nieħu gostu kollu. Bħalma jiġri kull sena din l-edizzjoni ġiet inawgurata mill-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka. Hija rringrazzjat lil Thomas Smith tal din l-inizjattiva u lill-partiċipanti kollha li għażlu li sfidaw l-elementi kesħin tan-natura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.